Sanaddu għattini qari meħud mill-Vanġelu ta' Ġwanni, kapitlu 3, minn vers 1 sa 18. Storja familjari għarino ġvera meta Nikodemu kellu dillaqa ma' Ġesu, pero naħseb jiena il-talima essenzjali li hemm fija tot talina l-koll. Kien hemm wieħed mill-Fariżej jismu Nikodemu, wieħed mill-kbarat tal-Lut. Dan ġie għand Ġesu bil-lejl u qallu: Rabbi, aħna nafu li inti mgħallem ġej minn għand Alla. Għax ħadd ma jista' jagħmel dawn il-mirakli li tagħmel int jekk Alla ma jkunx miegħu. Wieġeb Ġesu qallu: tassew ngħidlek, jekk wieħed ma jitwelidx mill-ġdid ma jistax jara s-saltna t'Alla. Nikodemu qallu: kif jista' bniedem jitwieled meta hu xieħ? Jista' jidħol għat-tieni darba f'ġuf ommu u jitwieled? Wieġeb Ġesu: tassew ngħidlek. Jekk wieħed ma jitwilidx mill-ilma u mill-ispirtu, ma jistax jidħol fis-saltna t'Alla. Dak li jitwieled mill-ġisem u ġisem, u dak li jitwieled mill-ispirtu u spirtu. Tista'ġibx għax għedtlek jeħtieġ titwieldu mill-ġdid. Ir-riħ jonfoħ fejn irid u inti tisma' l-ħoss tiegħu, iżda ma tafx minn fejn hu ġej u fejn hu sejjer. Hekk kull wieħed li jitwieled mill-ispirtu. Wieġeb Nikodemu qallu: kif jistgħu jkunu dan il-ħwejjeġ? Wieġeb Ġesu qallu: int mgħallem ta' Iżrael u ma tafx b'dawn il-ħwejjeġ. Tassew ngħidlek aħna nitkellmu dak li nafu u niġdu dak li rajna u x-xhieda tagħna ma tilqawiex. Jekk qedtilkom ħwejjeġ tal-art u ma temnux, kif temnu jekk ngħidilkom ħwejjeġ tas-sema? U ebda bniedem ma tala fis-sema ħlief dak li niżel mis-sema bin il-bniedem li hu fis-sema. U kif Mosè olla s-serb fid-deżert, hekk jeħtieġ jitolla bin il-bniedem biex kull min jemmen fih ma jintilefx iżda jkollu l-ħajja ta' dejjem. Għax Allek ħabb id-dinja li ta' liben waħdini tiegħu biex kull min jemmen bih ma jintilefx iżda jkollu l-ħajja ta' dejjem. Għax Alla ma baċ libnu fid-dinja biex jikkundanna d-dinja, iżda biex id-dinja tkun salvata bih. Dak li jemmen bih mhux ikkundannat, iżda min ma jemmenx hu diġà kkundannat, għax ma jemmenx bl-isem tal-liben waħdini ta' Alla. Bħala għada 28 sena ilu jiena u marti sirna ġenituri. U intom li intom ġenituri bħalna, m'għandix dubju li ċertament tgħoddu dik l-esperjenza bħala waħda meraviljuża. Meta koppja ma tibqax tgħix bħal kieku għalija nfisha, imma bil-miġja ta' l-ulied fil-familja il-privileġġi tagħna jonqsu bin-nofs u r-responsabbiltajiet tagħna jirdupjaw. Ora dik hija l-mogħdija tal-imħabba. Il-mħabba li lesta li tgħix għal ħadd ieħor. Li flok ma nħares lejha nnifsi nażlu illi nkun qegħdin ngħixu għal ħadd ieħor. Alla tagħna tarbija 4 snin wara tagħna tarbija oħra u llum huma proprjament il-għena u l-feliċità tagħna. Għaliex il-meravilja tat-twelid ta' tarbija jiena jekk ma taqbadniex id-dimensja qatt ma ninsa dik l-esperjenza meta konna fil-Delivery Ward jiena bidmuħ fajnejja nassisti lil Marti esperjenza li anke Ġesu innifsu alluda għalija mad-dixxipli tiegħu meta qalilhom li mara meta tasal biex tilet tkun imnikta. Għax tkun waslet is-sija tagħha. Imma hekk kif tilet it-tarbija ma tiftakarx iżjed fluġieħ minħabba l-ferħ li twieled bniedem fid-dinja. Din l-esperjenza ovvjament nożżuha u l-koll kemm aħna nistgħu ngħidu li meta naraw tarbija ġdida fid-dinja, speċjalment jekk tkun wild tagħna, ngħidu x'meravilja. Jew forsi anke ngħidu x'miraklu dak li għaddejt u rajt b'għajnejja. Wistin ta' Ippona kellu raġun meta għamilt l-osservazzjoni. Għal in-nies sibhom biex isifru u sibhom biex jagħmlu avventuri u jitelgħu fuq muntanji u jagħmlu minn kollox biex
ifittxu esperjenzi ġodda. Li kieku jaħasra ħarsu lejn nfusna u naraw x'meravilja aħna bħala bnedmin. X'meravilja aħna. Il-bniedem maħluq fuq xbija Alla, ċertament l-ogħla u l-aqwa opra illi Alla għamel. Naffaxxinaw ruħna u x'vera. Hemm min jaffaxxina ruħu u bir-raġun anke meta jara fenna fjena x-xemx nieżla. Dak il-kuluri li kapaċi tpenġi. Il-poeta nazzjonali tagħna Duncan Sajla qal il-poeta ipenġi bil-kliem imma Alla jpenġi kuljum xena ġdida fin-natura. Natura hija l-opra tiegħu. Jekk aħna għandna għajnejna miftuħa biżżejjed u sensittivi biżżejjed dawn l-affarijiet nitaxqu bihom. Anke li taqbad l-elluxa, intu miexi fil-kampanja u tistudja il-perfezzjoni tagħha u x'vera, u mhix xġiet. Dawn ma kollha l-opri ta' Alla u frattant kemm għandna mbagħad l-iżball li naqgħu fir-rutina tas-soltu bħalli kieku mhux xejn. David ma għamilx hekk. David meta konsidra li nnifsu eċita ruħu u smajna il-testimonjanza tiegħu dal-għodu. Wieħed mill-isbaħ Salmi Salm 139 fejn jirrifletti fuq ħajtu stess mill-bidu tagħha. Jibda biex jitaxxa l-ewwel nett bit-tarif tal-Alla. Inti taf meta noqgħod bil-qiegħda, taf meta nqum, taf anke ħsibijieti mill-bogħod. It-tarif infinit tal-Alla mbagħad jgħid ukoll li l-erf bħal dan huwa tal-ħaġeb għalija, huwa qoli wisq u ma nistax illaħħaq miegħu. Imbagħad jirrifletti wkoll fuq l-omnipreżenza tal-Alla, li Alla m'hemm ebda post, m'hemm ebda imkien fejn mhuwiex. Tallimna mindu konna ċkejknin fejn jinsab Alla jinsab fis-sema fl-art u kullu mkien. Jekk nitla fis-sema int qiegħed hemm, jekk nagħmel sotti fis-salta tal-mwiet int qiegħed hemm. Jekk nieħu ġwinħajn is-sebħ u nagħmmar fitru fil-baħar naħrab il-bogħod, xorta waħda inti qiegħed hemmhekk. Dawn l-affarijiet għandhom jaffaxxinawna. David kien konxju li qed jgħix quddiem Alla. Hemm il-famuża frażi Latina coram Deo, quddiem Alla. Mhux bħalli kieku aħna frustieri, bħalli kieku aħna minsija, għalkemm kultant nħossuna hekk hux vera. Kultant nħossuna li għaddejjin minn ċertu sfidi, forsi nsabu dana mal-ħajt, però bħal m'għamel David għandna nitalmu nirriflettu bil-ferħ. Partikolarment min hu Alla għalina. Min hu Alla? Alla illi fil-bidu ħalaq l-ewwel bniedem mit-trapp tal-art. Tistgħu timmaġinaw bit-trapp tal-art, mit-torba tal-art. Ħalaq il-bniedem sawru nefaħ f'imnifseħ nifs il-ħajja. Ċertament huwa lingwaġġ poetiku, però verament Alla għamel il-bniedem mit-trapp tal-art u taħ ruħ ħajja, ruħ raġonevoli. Minn dak nhar quddiem il-bniedem baqa' jippropaga. Għandek il-ġenituri li iweldu ikollhom l-ulied u dak l-ulied jiżviluppaw b'mod aħna nsejħulu b'mod naturali. Però rridu narfu li aħna individwalment kull wieħed waħda minna aħna x-xogħol tal-Alla. Aħna x-xogħol tal-Alla. U għandna nammiraw dal-lerf divin. Kif Alla beda biex jifforma l-individwalità tagħna, il-persuna tagħna, li jien minix int u int m'intix il-persuna ta' ma' ġembek. X'meravilja din! Il-koll bnedmin, però il-koll differenti, nixbħu lil xulxin, però għandna persuna individwali. David beda biex ammira dan l-erf divin meta fis-salm tiegħu vers 13 jgħid int qed indirizza lil Alla, int sawwart li l-ġewwieni, int insiġtni f'ġufommi.
Għamet għandha dik il-mara qed taħdem in-newl tinseċ il-ħjut flimkien, dik il-kumplessità ta' disinn li kapaċi naraw fit-tapezzerji, kif jiena kull meta jkolli ċans inkolli skola nidħol fil-klassi fejn kun qed jagħmlu l-bizzilla u kull darba l-għallima ngħidilhom kif jirnexxielek dak iċ-ċombini taqgħadhom flimkien toħroġ dik il-mostra, dik il-bizzilla sabiħa. Imma b'mod jerġa' aktar komplikat minn hekk. David jgħidu, int sawwart, int insiċtni f'ġuf ommi infaħrek, għax tal-biża u tal-għaġeb jien magħmul. Maħniex kreaturi accidentali, maħniex kreaturi illi ġejna b'kombinazzjoni. Aħna l-emil tal-għaġeb huma l-emel tiegħek miegħi u dan ruħi tafu tajjeb. Ġifi, huwa bidu tajjeb, jekk kull wieħed waħda minna nibdew minn hawn. Li ħarsu lejna nfusna, lejn ġisimna, moħħna, kif jaħdem, kif nirraġunaw, kif nikkomunikaw flimkien, kif nikbru, kif ukoll nixjieħu. U narfu, naraw li Alla huwa l-awtur ta' da kollu. Jekk kapaċi nammiraw pittura f'mużew għax ngħidu din ta' Rubens, jew din ta' Michelangelo, u nammirawha. U ngħidu x'ġmiel kif irnexxiel joħloq dak id-disinn kemm aktar meta ħarsu lejn nfusna. David imnebbaħ mill-Ispiritu Santu ovvjament ra illi mill-bidunet tiegħu fil-ġuf ommu meta kien għadu ta' daqs mikroskopiku. Ta' daqs mikroskopiku, ġifieri qas biss taraħ b'għajnejk ikolla. Jitkellem dwar jien. L-iskrittura m'għandi ebda dubju illi mit-tnissil fil-ġuf tal-om hemmhekk għandek persuna. Ma jogħġobniex dak-diskors ta' embrjun u ma jogħġobniex. Ix-xjentisti għandhom id-dritt u l-obbligu li jużawh biex iva jiftehmu bejniethom, però għalina n-nies komuni meta bdejt inkun jien mit-tnissil mill-bidunet, David hekk jirraġuna. U illum il-ġurnata inħarsu l-xjenza u x-xjenza tgħallimna u għandna nkunu grati leha. U naħseb jiena aktar minn David kapaċi nammiraw u napprezzaw ix-xogħol tagħha. Illum ix-xjenza tagħtina ħafna informazzjoni dwar din il-komplikazzjoni fenomenali li tkun qiegħda ssir fil-ġuf tal-om. It-tqala dejjem minn dak li qrajt iddum bewet ieħor 266 ġurnata. Bit-tnissil sa twelid. 266 ġurnata. U hemmhekk matulhom għandek dil-persuna illi qiegħda tifforma fil-ġisem tagħha. Bħalma anke wara twelid inkomplu niġu ffurmati minn tarbija, insiru toddlers, imbagħad tifel ġkejken, ġuvnot, żagħżugħ, raġel fl-aħjar ta' żmien u il-bidla dejjem qiegħda ssir fina. U David meta rrifletta fuq hekk baqa' imbellaħ. Min jaf kieku kellna ngħidulu illi dik il-bajda fertilizzata fil-bidunet issir kumpless organizzat ta' 200 miljun ċellola sakemm tiġi biex titwieled. Immaġinaw. 200 miljun ċellola, mix-xejn kważi. Mbagħad iżżid il-pis oriġinali tagħha jkun kważi xejn. Sakemm tiġi biex titwieled dak il-pis jimmultiplika għal biljun darba. Kif? L-evoluzzjonisti u dawk li jridu warbu l-Alla sapjena jagħmlu ħsar l nfushom. Għaliex qegħdin jaraw l-opra, però mhumiex qegħdin jaraw lill-artist biex nsejħulu hekk. Mhumiex qegħdin jaraw il-dak li jaħdem dan il-kapulavur bioloġiku ħansejħulu hekk. Għandek minn l-ewwel 3-4 ġimgħat it-tarbija tkun wieħed minn 10 ta' pulzier.
nagħmel pulsier wieħed minn 10 tiegħu. Tkun għadha żgħira ħafna. Madankollu s-sistema nervuża hija stabbilita kif ukoll il-qalb u l-vessels tad-demm diġà qegħdin hemmhekk. Tistgħu timmaġinaw? Jibdew jiffurmaw id-dirgħin, mbagħad fit-tieni xahar l-għajnejn, il-widnejn, is-snien jibdew jiżviluppaw. Is-swaba wkoll. Mqar is-swaba li huma tant ċkejknin. It-tarbija fil-ġuf qed tieħu l-ossiġnu bħal aħna wkoll nieħdu l-ossiġnu minn nifsejna, però t-tarbija tkun qed tieħu l-ossiġnu fid-demm miġjub mill-kurdun. Mbagħad ta' 18-il ġimgħa il-widnejn jibdew jidhru ċari, David jgħid infaħrek għax tal-għaġeb u tal-biża' jimma tal-għaġeb huma l-emejl tiegħek. Ta' bilħaq. Kif dan l-organizmu jaf x'għandu jagħmel? Illum nafu ħafna dwar il-DNA u dak l-affarijiet kollha vera. U aktar ma ssir tafhom dawn aktar il-qalb tintrefa' l fuq biex tfaħħar il-Alla. Jiena qrajt ukoll il-imbagħad ta' 28 ġimgħa, bejn 28 u 30 ġimgħa, l-għajnejn ikun miftuħa u t-tarbija jkollha x-xar u d-dwiefer. Id-demm ikun qed jiġri b'veloċità ta' 4 mili fis-siegħa fil-kurdun tagħha. U alla fil-frattemp qed jaħdem din l-opra fid-dlam. Jiena meta impitter jew nkun qed nagħmel xi ħaġa jew naqra irid id-dawl u intom ukoll. Ma nistgħu nagħmlu xejn jekk ma jkollniex id-dawl, vera? U alla jaħdem din ħaġa fid-dlam, fis-satra. David b'mod poetiku jgħidlu li inti nsiġġtni f'qiegħan l-art. Bħal kieku f'xi qar mudlam u hemmhekk xorta waħda Alla qed jaħdem din l-opra dil-kapulavur tiegħu x'vera. Il-bniedem. Jekk aħna ma nistaġbux jew tlifna s-sens ta' meravilja, allura ħseb jiena hemm xi ħaġa ħażina fina. Xi ħaġa li għandna għajnejn u mhumiex jaraw. Jekk ngħidu li sempliċement in-natura, sejħilha n-natura ma' min hu l-awtur tan-natura jgħid imbagħad. Għax in-natura ma tagħmel xejn bla doġġ. Jekk kull fejn tħares hemm disinn, hemm għan, hemm skop. U dan rridu narfuh li ma jiġi xejn b'kombinazzjoni. David ukoll jitenna fil-korsa premeditata ta' Alla għalih. Alla kien minn qabel ma twieled, kien diġà iddetermina il-korsa ta' ħajtu. Għal tal-boħra u ħsieb illi lilna jiena biex nifmu illi aħna maħniex accidentali. Maħniex atomi li qegħdin niġru bla doġġ l-awlin. Vers 16 jgħidilna għajnejk raw minn xi jinsir tal-kemm jien kont għadni bla forma. U fil-ktieb tiegħek kienu kollha miktubin il-jiem iddestinati għalija. Meta ebda wieħed ma kien hemm. Meta David kien għadu ma twelidx, Alla kien diġà iddeċieda il-jiem ta' ħajtu. Wow! Kemm ta' bilħaq aħna ninsabu taħt is-sovranità tajba u għarfa ta' Alla. Li ma jeżisti xejn bla doġġ, ma jeżisti xejn bla skop, jew bla mira. U allura ir-responsirjal tagħna, ir-reazzjoni tagħna ma jistax tonqos li tkun waħda ta' meravilja. Jekk aħna nixtiequ li nagħtu qima lil Alla u nirrispondu għal din il-meravilja tiegħu. David qallu kemm huma prezzjużi l-ħsibijiet tiegħek għalija u Alla. Kemm hu kbir il-għadd tagħhom. Kieku kelli ngħoddhom huma aktar minn ramel. U xi nistembaħ inkun għadni miegħek. Jistembaħ David l-ewwel ħsieb li kien f'moħħu kien li hu jinsab fil-preżenza ta' Alla. Li Alla huwa miegħu. Dan huwa l-kobor inkomprensibbli ta' Alla. Naħseb il-bniedem li jażel li jgħix mingħajr Alla huwa tellif. Huwa tellif għax mhuwiex qed jirrealizza li hu nnifsu magħmul minn Alla. U nnifsu magħmul minn Alla.
Il-kol kemm aħna twelidna kemm ma niftakrux meta għax vera. Ħadd minna ma jiftakar meta tweled, però il-kol kemm aħna nsabu hawnhekk għandna d-data ta' twelid tagħna. Dak it-twelid bih ninsabu hawnhekk u ninsabu dak li aħna. Frattant, jekk nagħtu każ issa il-ġrajja ta' Nikodemu meta fettillu jfittex il-Ġesu bil-lejl biex ma jtix wisq fil-għajn peress li kien wieħed mill-kbarat tal-Lut. U ma xtaqx li jkun ittakjat bħala li qed jissimpatizza mar-Rabbi ta' Nazaret. Mar fettxu bil-lejl u beda biex jikkumplementaħ il-Ġesu, għallu aħna nafu li inti mgħallem ġej mingħand Alla. Għax ħadd ma jista' jagħmel dawn il-mirakli qed tagħmel inti jekk Alla ma jkunx miegħu. U Ġesu ma waqax għal komplimenti ta' Nikodemu. Għalkemm dak li għal Nikodemu kien verissimu. Ġesu xtaq jgħinu Nikodemu u xtaq ipoġġi sebaw fuq il-vera bżonn ta' dal-bniedem reliġjuż, ta' dal-bniedem li kien wieħed mill-nies eżemplari tas-soċjetà tiegħu. U Ġesu naħseb jiena ħasdu xokjaħ meta qallu tassew ngħidlek jekk wieħed ma jitwilidx mill-ġdid ma jistax jara s-saltna tal-Alla. Flok ma kompla miegħu. Ġesu għatalu żarda biex ngħidu hekk. U derġieħ u rieħ il-vera bżonn tiegħu. Fi kliem ieħor Ġesu qallu inti twilid però jeħtieġ jerġa' titwieled. It-twelid mill-ġdid x'inhu nisimgħu ħafna dwaru, ħafna nies ħawdu hawnhekk. Però jiena ejjew naraw eżattament x'trid jgħid Ġesu meta jgħidlu tassew ngħidlek. Meta Ġesu juża din il-frażi qed jiġbdilna l-attenzjoni illi dan li ħanajt issa huwa essenzjali, huwa importanti, kull ma qal Ġesu huwa importanti. Imma b'din il-frażi qed qisu iridna illi nagħtu attenzjoni doppja għal dak li qed jgħid. Tassew ngħidlek jekk wieħed ma jitwilidx mill-ġdid ma jistax jara s-saltna tal-Alla. Il-fatt li aħna hemm bżonn niġu ħajjin għal Alla spiritwalment. Fiżikament bħalma għamel David aħna nitennew. Nitennew li għandna ħajja fiżika, tajjeb, li aħna membri f'familja, li għandna xogħol, li kapaċi nċallu, kapaċi naraw, kapaċi nitkellmu, għandna l-ħajja fiżika. Ma dik il-ħajja fiżika mhijiex biżżejjed. Ġesu jgħid jeħtieġ li nerġgħu nitwieldu mill-ġdid. Mill-ġdid. U Ġesu jirreferi għal din il-ħajja ġdida li Alla jagħtina il għaliex hemm paragun bejn it-twelid fiżiku tagħna u t-twelid mill-ġdid. Hemm qisu xebħ illi minnu kapaċi nitgħallmu ħafna. Il-twelid tagħna kien meravilja. Però t-twelid mill-ġdid huwa meravilja infinita imqabbla miegħu. Meta twelidna minn ġufomna, ingħatatilna omor illi se jispiċċa. David qal il-jiem tiegħi kienu diġà fissati qabel ma twelid. Bit-twelid mill-ġdid ngħixu għal dejjem. Ħanaraw daqsxejn qal Ġesu issa jaħlu it-twelid mill-ġdid. L-ewwel nett, bħalma tarbija ma tiddeċidix tiġix fid-dinja jew le. Iċkejkna ela ma kellha ebda sem, ma kellha ebda sej titwelid jew le, vera? U frattant twielet. It-twelid mill-ġdid ekku. Fl-istess Vanġelu ta' Ġwanni fil-bidu tiegħu, kapitlu 1 vers 12, jgħidilna illi dawk kollha li laqgħu lil Ġesu tom is-seta illi jsiru u li jitgħallem. Il-dawk li jemnu f'ismu, li twildu mhux mid-demm, lanqas mir-rieda tal-ġisem, lanqas mir-rieda tal-bniedem, iżda twildu minn Alla. It-twelid mill-ġdid huwa l-opra ta' Alla u l-emil ta' Alla fir-ruħ tagħna. Fir-ruħ tagħna.
hija l-opra sovrana tiegħu. Alla iwellidna mill-ġdid għax irid hu, għax irid hu. Bħalma t-tarbija ma tipparteċipax fit-twelid tagħha stess. Hekk ukoll l-Apostlu Ġabu jgħidilna f'kapitlu 1 vers 18 tal-ittra tiegħu illi huwa bir-rieda tal-Alla. Bir-rieda tiegħu welidna bil-kelma tas-sewwa biex inkunu qisna l-ewwel frott tal-ħlejaq tiegħu. Ja bir-rieda tal-Alla. Ja bir-rieda tal-Alla. Bħalma kienet ir-rieda tal-Alla illi aħna neżistu, illi aħna twelidna, hekk ukoll bir-rieda tal-Alla aħna nittwieldu mill-ġdid. Dan Ġesu qed jgħidulna għaliex irid iġibna kif għandu jkun dipendenti fuq il-ħnija tal-Alla. Alla li joġbu iwellet mill-ġdid. Aħna m'għandna ebda sem fi ħlief li nirringrazzjaw għalih għal dan it-twelid mill-ġdid. Fl-ewwel ittra ta' Pietru jgħidilna imbierek ikun Alla, iva għandna nfaħru lil Alla u missier Sidna Ġesu Kristu, illi bil-ħnina kbira tiegħu reġa' welidna għal tama ħajja. Ja bil-ħnina tiegħu. Mhux bjed tiegħi, mhux għax jien jistħoqli, illi tingħatali din il-ħajja minn fuq. Ja bil-ħnina kbira tiegħu. Welidna għal tama ħajja bil-qawma ta' Ġesu Kristu minn bell-imwiet għal wirt li ma jitħassarx, ma jittebbax u ma jgħibx merfuħ fis-sema għalikom. Ġifieri biex ikollna it-tama tal-ġenna meta aħna nispiċċaw il-korsa ta' dil ħajja u jkollna t-tama tal-ġenna jeħtieġ li nkunu imwielda mill-ġdid. Twelid mill-ġdid narġa' ngħid mhuwiex xi ħaġa li nagħmlu aħna fuqna nfusna jew lilna nfusna. Nikodemu infatti iwieġeb u jgħidlu kif jista' bniedem jitwielet meta hu xieħ. Probabbilment kien xieħ u nnifsu. U qed jgħidu kif jista' jkun jiena issa ara kemm għandi l-età tiegħi. Ħanerġa' ewwel nerġa' nidħol f'ġufhom u nitwielet ma fehmux. Ovvjament li ma fehmux u kienet jesprimi l-perplessità tiegħu li kif jista' jkun. U Ġesu jwieġbu jgħidu illi tassew ngħidlek jekk wieħed ma jitwelġ mill-ilma u mill-ispirtu ma jistax jidħol fis-santa tal-Alla. Mhux jien ma jistax iwellet li nnifsi mill-ġdid. U l-ispirtu tal-Alla illi iwellidni mill-ġdid. Hija l-ħidma grazzjuża tiegħu. Aħna ma nistgħux nimmiljoraw, ma nistax intejbu l-qagħda tagħna il għaliex aħna imweldin laħam. ċoħe għanna it-tendenza għad-dnub. ċertament smajtu xi darba bid-dnub oriġinali. Il-xeħta, l-inklinazzjoni qawwija fina li nażlu l-ħażen aktarx mill-tajjeb. Dak huwa d-dnub oriġinali. It-tniġġis li aħna uritna mingħand l-ewwel ġenituri tagħna. U għalhekk Ġesu jgħidlu l-Nikodemu dak li jitwieled mill-ġisem u ġisem. Aħna tajfin u ma nistawx insewwu xturna, ma nistawx bħalli kieku nagħmlu nfusna preżentabbli quddiem Alla. Dak li jitwieled mill-ġisem u ġisem, imma dak li jitwieled mill-Ispirtu Santu u spirtu. Għandna bżonn il-ħidma tal-Ispirtu Santu li jagħtina l-ħajja illi narfu l-ħtieġa tagħna għal Ġesu Kristu, illi nafdaw fih għas-salvazzjoni tagħna, appuntu mill-Ispirtu Santu. Għaliex? Għax aħna laħam. L-istess David, illi kiteb Psalm 139, f'Salm ieħor jgħid lill-Alla jgħidlu ara jiena kont imsawwar fil-ħażen u fid-dnub nislitni ommi. Tarbija hija gustusa, vera? Tarbija hija gustusa immens. U tibda titbellaħ qudiemha u tagħmel dak il-mossi li nħobbu nagħmlu u nkellmuha bil-baby language u kollox. Hija ħanajdu hekk anġlu bla ġwienaħ. Però il-Bibja tgħidilna wkoll li dik it-tarbija hija imwielda midimba. Fid-dnub nislitni ommi. U din hija r-realtà li rridu niffaċċjaw il-kol kemm aħna.
U tajjeb li aħna narfu kemm ta' bilħaq ninsabu dipendenti fuq il-mulej. Biex il-mulej jatina mhux biss ħajja bioloġika, imma ħajja spirituali, il-ħajja fir-ruħ tagħna. Ġesu qabbel dan ix-xogħol mar-riħ. Meta jonfoħ ir-riħ ma narawx, huwa inviżibbli. Però naraw l-effetti tiegħu vera, naraw il-siġar jiċċalqu, naraw il-bandiera tperper, naraw il-weraq itir. Għaliex? Għax hemm ir-riħ. Ir-riħ huwa inviżibbli, ma nistgħux nikkontrollawh, ma nistgħux nordnawlu dur tramuntana jew dur punent. Meta jrid? Fix ħin irid? Kemm irid? U ekku l-Ispiritu Santu illi iwellet mill-ġdid skont ir-rieda tiegħu. Għal darb'oħra hawnhekk nirrealizzaw kemm ta' bilħaq aħna ninsabu helpless, ninsabu bla saħħa, però l-Ispirtu talla mibgħut appuntu biex jatina ħajja ġdida. Vers 8 jgħidilna r-riħ jonfoħ ferit, inti tisma' l-ħoss tiegħu, però ma tafx minn fejn hu ġej u fejn hu sejjer. Ekku kull wieħed li jitwieled mill-Ispirtu. U Nikodemu wieġbu qallu kif jistgħu jkunu dal-ħwejjeġ għal darb'oħra għadu mu qed jifhem xejn. U sa ċertu punt għandu raġun għax it-twelid mill-ġdid huwa misteru. Huwa misteru. Ma nistgħux nifhmu il-mod jew il-metodu kif l-Ispiritu Santu jixħed jiżra ħajja spiritwali ġdida fir-ruħ tal-bniedem. Ma nistgħux nifhmuha. Però Ġesu jgħidilna ċaru tont mhux darba ma darbtejn jeħtieġilkom titwiedu minn ġdid. Jeħtieġilkom titwiedu minn ġdid. Jaqgħu Ġesu hawnhekk qiegħed jivvinta, qiegħed ipaspar xi ħaġa fejn fina minn żmien. Għax xejn. Ġesu għall-verità. U dak li qal narġa' ngħid jgħod għalina l-koll għax aħna fl-aħħar mill-aħħar għandna ġenituri komuni, Adam u Eva. In-nisel tagħhom. U aħna laħam, u ċoj aħna imwielda spiritwalment maqtuwejn mill-ħajja tal-Alla. Huwa biss bit-twelid mill-ġdid illi ikollna l-ħajja. Issa kif tkun taf twelidx mill-ġdid? Għax dik hija l-kwistjoni kollha. Kif tkun taf? Kif tkun taf ir-riħ nefaħx fuqi biex jagħtini din il-ħajja? Tkun taf, bħalma tkun taf illi r-riħ hemm barra qed jonfoħ jekk hemm il-bandiera tperper u l-bqija. Mill-effetti taraf il-kawża. Mill-effetti. U l-effetti ta' twelid mill-ġdid huma diversi, però ħansemmi l-aktar tnejn importanti. L-aktar tnejn importanti. Wieħed li huwa mwieled mill-ġdid jemmen b'qalbu il-bxara tajba dwar Ġesu Kristu. Notaw kif Ġesu immedjatament wara li għarfu b'dawn l-ħwejjeġ misterjużi dwar it-twelid mill-ġdid. Ikompli l-Nikodemu jgħidlu illi bħalma Mosè olla s-serb fid-deżert, hekk jeħtieġ jitgħolla bil-bniedem biex kull min jemmen fih ma jintilefx iżda jkollu l-ħajja ta' dejjem. Kemm din l-istorja meta l-Lut fid-deżert gergru kontra Alla u Alla bagħat srieb valenużi bdew jigmu lin-nies, in-nies appellaw il-Mosè u Alla talab il-Mosè talab il-Alla u Alla qallu għamel dan il-pilastru, dan l-arblu u dendel fuqu serb tal-bronz. Kull min ħares li s-serb tal-bronz avolja huwa mikdum ifieq immedjatament. U hekk ġara, kull min ħares lejn is-serb fieq. U Ġesu qed juża din bħala illustrazzjoni li bħalma l-Lut dakinhar mikdumin bil-gidma fatali tas-serb, hekk ukoll aħna mikdumin bil-gidma fatali tad-dnub. Id-dnub illi se jqridna, illi se jbatna l-infern. Però jekk aħna nħarsu lejn Ġesu Kristu, jekk aħna b'fiduċja fih, narawh li kien imdendel mas-salib, appuntu sabiex jaħfirli, sabiex Alla jkun jista' jaħfirli, sabiex Alla jkun jista' jagħtini l-ħajja ta' dejjem. Fatti, Ġwanni jkompli jgħid għax Alla jkħabb id-dinja. Ġifieri, għal min din il-ħajja ġdida, għal min għal dawk kollha li jinteressaw ruhom.
għal dawk kollha li jirrealizzaw il-ħajja bioloġika għalkemm hija ħajja fantastika u sabiħa mhix biżżejjed. Imma jrid ikun hemm ukoll ħajja spiritwali fir-ruħ tagħna. M'aħniex biss ġisem, aħna wkoll ruħ li qed tgħix fil-ġisem. U għalhekk jgħid għax għallek ħabb id-dinja li tal liben waħdini tiegħu biex kull min jemmen bih ma jintilefx. F'kelma oħra ma jmux l-infern. Imma jkollu l-ħajja ta' dejjem, ċoe imur il-ġenna. L-stakes huma għoljin ħafna. Kollox jiddependi fuq intix qiegħed tħares lejn Ġesu u tara fih is-sostitut tiegħek. Dak li miet minn flokok biex jitabba bil-kastik li suppost ħadd int fuq innifsu biex aħna nkunu meħlusa. Għax Alla ma baċ libnu fid-dinja biex jikkundanna d-dinja, iżda biex id-dinja tkun salvata bih. Dak kollu huwa sinjal. Jekk aħna nemnux il-Vanġelu, jekk aħna ħarisniex lejn Ġesu u rajna fih l-uniku salvatur adekwat għalina. Kull min jemmen il-Vanġelu u imwieled mill-ġdid. Għax ma stawx nemnu mingħajr ma tingħatanna din il-ħajja ġdida mill-Ispiritu Santu. Però hemm sinjal ieħor. Hemm sinjal ieħor importanti wkoll. Kull min hu mwieled mill-ġdid isir iħobb l-Alla u lill-proxmu tiegħu. Iħobb l-Alla u lill-proxmu tiegħu, mhux wieħed jew l-oħra, imma flimkien. Ġwanni l-Apostlu jgħidilna maħbubin ħanħobbu xulxin għax l-imħabba hija minn Alla, isimgħu issa u kull min iħobb u mwieled minn Alla u jaf l-Alla. Jekk għandna dik l-imħabba li rridu ngħinu l-ħaddieħor, rridu nissollevaw, rridu ninkoraġġuhom nagħmluhom il-ġid, u ma nżommux odju u mibeda u nuqqas ta' maħfra f'qalbna lejn ħadd. Dak huwa sinjal tajjeb illi għandek il-ħajja ta' Alla fik. Ma aktar minn hekk jekk inti mxenna għal Alla, jekk inti bħal dak iċ-ċerf fid-deżert illi huwa qaċċan u qed ifittex l-ilma, hekk ukoll ir-ruħ tagħna ssir tixxenna għal Alla. Huwa sinjal illi wieħed huwa ta' bilħaq imwieled mill-ġdid. Mela, ninsabu totalment dipendenti fuq l-Ispiritu Santu biex jagħtina l-ħajja u kif nafu li tajjina dan twelid mill-ġdid? Billi nemdu l-Vanġelu u billi nħobbu l-xulxin. Jekk ta' bilħaq dawn huma r-realtajiet f'ħajjitna, mela jiena nista' ngħid li jiena imwieled mill-ġdid. Hemm proverbju bejnietna l-Evanġeliċi li jgħid titwieled darba tmur darbtejn, titwieled darbtejn tmur darba. X'jiġifieri? Titwieled darba tmut darbtejn. Jekk titwieled biss minn ġuf ommok, tmut darbtejn, tmut meta jpoġġuk fit-tabut, imma mbagħad hemm mewt wisqar minn hekk. Meta r-ruħ tagħna tkun isseparata minn Alla għall-eternità fil-kastik tal-infern. U nfakkarkom li it-tarif li għandna dwar l-infern, il-biċċa l-kbira minnu, neħduh mingħand Sidna Ġesu Kristu innifsu. Titwieled darba, tmut darbtejn. Titwieled darbtejn però, tmut darba. Għax jekk inti mwieled fiżikament u spiritwalment, u allura għandek il-ħajja ta' Kristu fik, allura tmut darba. Għax Ġesu nnifsu qal min jemmen fija ma jara qatt il-mewt, ma jduq qatt il-mewt. Ovvjament, il-Kristjan bħal kull bniedem ieħor jasal mument meta jitqiegħed fit-tabut, imut fiżikament. Però dik għal Ġesu mhijiex il-vera mewt. Il-vera mewt hija meta tibqa' mifrut minn Alla. U qal jiena walqgħu minnu l-ħajja min jemmen fija volja imut jerġa' jgħix. U min jgħix jemmen fija ma jmut qatt. Mela mhux qed jirreferi għal mewt fiżika. Imma qed jgħid ma jmut qatt, ċoe li jibqa' fl-għaqda ma' Alla f'xirka miegħu mingħajr ebda separazzjoni la fi żmien u lanqas fl-eternità. Ħbieb, ikkonsidraw dan l-affarijiet, ikkonsidrawhom, aħsbu fuqhom, fittxuhom. Alla jgħid intom
tfittxuni u ssibuni jekk tfittxuni b'qalbkom kollha. Mhux biżżejjed li smajtu u nsejtu. Imissa li smajtu intom responsabbli biex pereżempju taqbdu l-Vanġelu ta' Ġwanni minn fejn qrajna dalgħodu. U tgħid ħanaqrah mill-bidu sa tmiem tiegħu, mhux twil ħafna. Il-istorja ta' Ġesu. Hija l-ġrajja ta' Ġesu ta' Binalla li niżel fostna fuq din l-art biex jaħdem is-salvazzjoni tagħna. Għandek xewqa biex din is-salvazzjoni tkun tiegħek, biex tkun verament imwieled mill-ġdid. Milquh minn Alla, wilt adottiv tiegħu u werriet tal-ġenna.